Żewġ turisti Taljani ngħataw sentenzi ta' ħabs sospiżi wara li ammettew li jagħmlu ħsara f'erba' karozzi fis-swieqi. Il-qorti ppreseduta mill-Maġistrat Gianella Camilleri Busuttil ikkundannat li Francesco Paoli ta' 18-il sena għal 10 xhur ħabs sospiżi għal sentejn. Żagħżugħ ieħor ta' 17-il sena li jismu ma jistax jixxandar minħabba li huwa minuri ingħata 8 xhur ħabs sospiżi għal sentejn. Il-każ sieħa l-ħabta tal-5 ta' filgħodu tal-20 ta' Awwissu fit-triq lil Quħ. Is-sarat saru fuq żewġ vetturi Mercedes-Benz u żewġ vetturi Fiat u jammontaw għal 2021 euro. L-akkużati ddikjaraw li kienu lesti jħallsu l-ammont kollu minnu fih. Il-pulizija waslet tal-identità tal-grupp permezz ta' filmati minn kameras tas-sigurtà li wrew ukoll f'liema residenza daħlu iż-żgħażagħ wara l-atti tal-vandaliżmu. Paoli u l-minuri kienu fost 6 Taljani li twaqfu u ġew arrestati fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Ftit qabel kienu se jħallu l-pajjiż. Wara s-sentenza, il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield qal li saret ġustizzja mar-residenti u sostna li kienet il-kollaborazzjoni bejn il-komunità u l-pulizija li waslet biex iż-żgħażagħ jiġu identifikati u arrestati. Minn barra ħsara fil-vetturi, iż-żewġ żgħażagħ ammettew li kienu fis-sakra u li kisru l-paċi pubblika. Il-minuri ammettew ukoll akkużi oħra, fosthom li żammandu oġġetti ta' ħaddieħor ma kienx libes b'mod xieraq u libes maskra f'post pubbliku. L-avukati tagħhom qalu li iż-żgħażagħ għarfu l-iżball li jagħmlu, iddispjaċihom u talbu skuża lis-sidien tal-karozzi u lir-residenti tas-swieqi. 5 Maltin baqgħu jinżammu arrestati wara li l-ġimgħa wara nofsinhar wieġbu mhux ħatja li kienu jagħmlu parti minn ċirku ta' kriminalità organizzata li kien jittraffika droga. Quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech intqal li waqt operazzjoni koordinata mill-Pulizija fi proprjetajiet f'Ħalaxa u f'Ħażabbar ġew konfiskati 140 pakkett li kien fihom madwar 80 gramma ta' kannabis sintetika kif ukoll 33 pakkett kokaina. Intqal li l-Pulizija marret f'appartament f'Ħalaxa u ħabtu fuq il-bieb iżda dan ma fetax. Wara l-intużat il-forza biex jitlu, il-Pulizija sabet lil Emerson Buġejja u Nicolas Magri madwar mejda allegatament jippakkjaw sustanzi illegali f'Borozzar filwaqt li Shine Vella kienet bil-qiegħda fuq is-sufan. Aktar tard, il-Pulizija waqfet ukoll lil Clayton Gatt u Daniel Ingwanez bis-Sweet Garage f'Ħażabbar. Il-prosekuzzjoni sostniet li l-akkużati marru fil-garaxx biex ixaqilqu l-karozza ta' Emerson Buġejja f'tentattiv biex jaħbu l-evidenza mill-Pulizija. Id-difiża spjegat li fuq il-post l-akkużati ma natawx l-informazzjoni xierqa dwar ir-raġuni għall-arrest tagħhom għalhekk ikkontestat il-validità tal-arrest. Madankollu il-Maġistrat iddikjara li l-arresti kienu validi. Sa dan it-tant, id-difiża talbet ukoll għall-ħelsien mill-arrest bil-prosekuzzjoni toġġezzjona dan minħabba l-biża li jkun hemm intralġ tal-provi. Dan filwaqt li d-difiża talbet biex l-ommijiet tal-5 akkużati jitilgħu jiġdu. Il-qorti aċċettat dan tal-aħħar u kull waħda minnhom qalet li jekk iriedhom jinħelsu huma se jkunu qed jgħixu magħhom. Il-Maġistrat Jean Paul Grech ċaħad talba għall-ħelsien mill-arrest tal-5 Maltin u ordna li jibqgħu miżmuma arrestati.